大家好，我是方怡怡，我来自一个阳光明媚的地中海岛国马耳他。F'xi argument jew ieħor ġieli smajt lil xi ħadd jgħidlek li se jkellmek biċ-Ċiniż. Amy Ann de Giorgio Wismayer għamlet dan f'kuntest għal kollox differenti. Din it-tfajla Maltija ta' 22 sena marret tirrappreżenta lil Malta fiċ-Ċina f'kompetizzjoni dwar l-użu tal-lingwa Ċiniża flimkien ma' 157 studenti oħrajn minn madwar id-dinja. Amy spjegat ma' One News kif din l-opportunità ngħatat lilha mill-Università ta' Malta hekk kif wara li kienet qed tagħmel kors b'rabta mal-lingwa Ċiniża ittellet kompetizzjoni imsejħa Chinese Bridge Competition li ma' kompetizzjoni jiġiet it-tieni fiha. Wara li l-istudenta li ġiet l-ewwel għażlet li ma tmurx dan iċ-ċans għadda għand Amy fejn mhux talli aċċettat iżda telet bruħa u b'ġisimha tirrappreżenta lil pajjiżna għal esperjenza li jsejħitilha mill-aqwa. Esperjenza l-ewwel ħaġa ta' barra minn hawn għax hemm ħafna nies differenti, ħafna kulturi differenti minn kullum kien. Il-post u il-fatt li jittrattawk bħala xi ħaġa hekk speċjali. Amy spjegat x'kienet tinkludi din il-kompetizzjoni. Kantajt biċ-Ċiniż u mbagħad mort bil-kostum tradizzjonali ta' Malta biex nitkellem fuq il-pall. Minkejja li l-lingwa mhix waħda faċli biex titgħallem hekk kif dejjem qed tiżviluppa ma' żmien. Amy qalet li tinsab għall-qalba u kif qed tħares il quddiem biex tkompli ssaħħaħ l-abbiltà tagħha fl-użu taċ-Ċiniż. Amy qalet kif issa tinsab ħerqana biex terġa' tmur fl-art tal-iġubijiet għat-tieni borża ta' studju li ngħatat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.